Ftit minuti qabel it-tokki ta' nofs il-lejl tal-ħamis, ħafna nies madwar Malta u Għawdex qamu maħsuda b'terremot. Id-Dipartiment tal-Ġeoxjenzi fl-Università ta' Malta qal li dan it-terremot kejjel 3.5 fuq l-iskala Richter, bl-epiċentru kien madwar 7 km fil-vant ta' Kemmuna. Is-sismologu Dr. Matthew Aġus minn dan id-Dipartiment qal li dan it-terremot ġie reġistrat ukoll fi Sqallija minħabba li qal li kellu saħħa sostanzjali. Spjega li l-qoxra tad-dinja għandha saffi differenti u t-terremot tal-ħamis bil-lejl ġie reġistrat f'font ta' 9 km fil-font tal-blat li normalment ikun is-saf li l-iktar jesperjenza qsim fil-blat li mbagħad jiġġenera terremot. Għalkemm l-epiċentru kien qrib ħafna tal-Gżejjer Maltin, Matthew Aġus spjega li ġieli kien hemm terremoti iktar qrib. Bħala terremot kien viċin ta' Malta, ma fil-passat u f'postijiet oħra madwar Malta, speċjalment in-naħa t'isfel ta' Malta, ġieli seħħu terremoti iktar viċin minn hekk. Ġifieri aħna ngħidu l-irdum ta' Dingli, dik il-folt, ngħidu la malaq folt tibqa' sejra naħa t'isfel tibqa' sejra fil-baħar u hija attiva. Meta ngħidu attiva ġifieri minn żmien għal żmien iseħħu terremoti. U ġieli kellna terremoti iktar viċin minn dan tal-bieraħ. Staqsejna l-sismologu Matthew Aġus jekk it-terremot tal-ħamis bil-lejl huwiex marbut ma' dak li seħħ nhar l-Erbgħa ftit il-barra mill-kosta ta' Katania. Le mhumiex relatati, il-sistemi tettoniċi ta' fejn seħħ ta' Katania u ta' Malta id-dinamika hija daqsxejn differenti, imma tajjeb li nirrealizzaw li qegħdin fiċ-ċentru tal-Mediterran, ġifieri l-esperjenza ta' terremoti hija xi ħaġa pjuttost normali għalkemm Malta ma tantx nesperjenzaw, ma ħafna drabi tiġbed ħafna iktar interess, imma il-Mediterran huwa żona attiva ħafna fejn jidħol terremoti. U hemm xi mod li bih wieħed jista' jkun jaf jekk wara terremot u se jkun hemm teżiża oħra fil-qrib? Din iż-żona fil-passat kien hemm terremoti u minn żmien għal żmien bħalma ġara l-bieraħ kun seħħ terremot. Allura wieħed jista' jistenna li fil-futur qed ngħidu fuq snin jerġa' jkun hemm terremot fl-istess post li jagħmilha diffiċli li wieħed ibassar li ngħidlek isma' għada ħajrġa' jkun hemm terremot ieħor. Dik għall-inqas għadna ma wasalniex għaliha. Dr. Aġus appella biex dak li jkun iżomm kalm f'sitwazzjonijiet bħal dawn biex ma jinqalax paniku. Spjega wkoll li meta jkun terremot bħal tal-ħamis bil-lejl u l-kollegi tad-Dipartiment tal-Ġeoxjenzi ma jibqgħux jiddependu biss fuq is-sistema awtomatika imma jagħmlu l-analiżi b'mod manwali u f'terremot bħal dan jinformaw lill Protezzjoni Ċivili.